il-ħass. Il-mama li kienet tħobb ħafna tippoża għar-ritratti, xtaqet li twaħħal ritratt kbir tal-familja kollha, memus fi gwarniċ tal-injam u tpoġġih fl-intrata tad-dar biex kull min jidħol jilmħu mal-ewwel. Filgħodu kmieni, malli l-papà daħal fil-kċina sabiex jieħu bela te qabel imur għax-xogħol, il-mama bdiet tgħidlu fuq din ix-xewqa li kellha. Il-papà ma qallix le, bejn għax kien għadu ma qamx għal kollox, u anki għaliex issa dara ma jmerix lill-mama għaliex qatt ma jieħu palju magħha. Il-mama bit-bissima fuq wiċċa ġabet kikra te lill-papà u komplet tkellmu fuq dan il-famuż ritratt li xtaqet. Il-papà għalilha sabiex meta trid jistgħu jieħdu stessu bil-mobile jew ritratt u jibgħatuh għall-iżvilupp. Iżda l-mama ħatfitu minnu fih u batitu jsaq il-ħass filwaqt li qaltlu li kellu jkun xi ħadd professjonali li joħodulhom ma jmorrux jiġu ħażin u kull min jidħol id-dar jara ritratt tikraħ. Il-papà, hekk kif b'dik l-għajta tal-mama ġif tiegħu, reġġa' lura kliemu u qalilha illi jekk trid tista' toqgħod tfittex fuq l-internet u tara ssibx lil xi ħadd tar-ritratti li seta' joħdilhom ritratt xieraq. Hawn il-mama ikkalmat u reġgħet tfeġġet bis-sima fuq fomma. Malli lesta minn dik il-kikra te, il-papà biss lill-mama fuq ħaddejha u telaq lejn ix-xogħol. Il-mama ġabet it-tablet ta' Pinu mill-kamra tas-sodda tiegħu, attenta li ma tagħmilx ħossa biex ma tqajjimx lit-tifel tagħha għaliex kien għadu kmieni wisq biex tqajmu. Bit-tablet fida reġgħet marret fil-kċina sabiex toqgħod tfittex ħanut tar-ritratti. Fitxet mhux ftit u fl-aħħar sabet fotografu li se tibbukkjah online. Qafset il-buttuna sabiex tagħmel appuntament u mingħajr ma taf kif, minħabba li ma kienx midħla daqstant tat-tablet tat-tifel, ibbukkjat sessjoni fotografika għal dakinhar filgħaxija stess. Aktar tard, malli Pinu qam sabiex jieħu l-kolazzjon, ċemplet il-fotografu sabiex tikkonferma l-appuntament, ma jmurx ħadet xi żball u ma tkun ibbukkjat xejn. Kollox kien ikkonfermat għas-6 ta' filgħaxija. Pinu kien sarlu l-ħin sabiex imur l-iskola u malli lesta milli kellu telaq bħas-soltu. Il-ħin beda jsir u Pinu reġa' lura d-dar mill-iskola. Il-mama kienet fuq ix-xwiek u kienet ilha tipprepara tagħmel il-makeup sabiex tidher sabiħa. Pinu tajt kemm baqgħet ċassat lejn il-mama hekk kif rab dak il-makeup fuq wiċċha. Qatt ma kien ra daqshekk sabiħa. Għalilha li żgur li l-papà kienet se toġbu. Malli semma l-kelma papà, il-mama ftakret li lil-żewġa lanqas biss kienet avżatu. Qabdet il-mowbajl minnu fih u ċemplet lir-raġel tagħha. Il-papà kien għajjin mejjed għaddej fuq xogħlu fir-raba meta sema l-mowbajl. Malli qaltlu tajt kemm qal xorti għaliex ma kienx ippreparat u li kieku kien jaf kien jitlaq qabel mix-xogħol sabiex ilesti. Il-mama ma tantx ħablet rasa, qaltlu sabiex ma jinkwetax għaliex sabiħ kif inhu. Il-papà bir-rabja li kellu għata l-mowbajl fil-waqt li bata issaq il-ħass. Tifsira, meta xi ħadd iqabbiżilek jew inkella ma taqbilx miegħu dwar l-opinjoni li jkun tak, nużaw l-espressjoni tibatu jsaq il-ħass jew inkella tibatu jixxejjer.